l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal nieda sensiela tal-għatt informazzjoni biex ikompli jwassal aktar għarfien dwar id-diversi benefiċċji soċjali li minnhom qed jibbenefikaw eluf ta' persuni minn trabi sa' anzjani. L-ewwel laqgħa minn din is-serje li saret fl-aħħar jiem iffukat speċifikament dwar il-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali li kienu introdotti għall-ewwel darba din is-sena u oħrajn li komplew jissaħħu fuq is-snin li għaddew. Indirizzaw din il-laqgħa l-Ministru Michael Falzon, id-Direttur Ġenerali fih dan id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali Grazio Barbara u d-Diretturi George Cremona u Anthony Borch. Hawnhekk ingħataw spjegazzjonijiet dettaljati dwar il-mekkaniżmu li jiggarantixxi żidiet adekwati lil pensjonanti fil-futur u li qed jolqod mod pożittiv lil sezzjoni ta' pensjonanti li jkunu twildu qabel l-1962. Fil-fatt permezz ta' dan il-mekkaniżmu mal 10,000 pensjonant qed igawdu minn żiediet gradwali fil-pensjoni tagħhom. Din l-anomalija kienet inħolqot minn Gvern Nazzjonalista fl-2006 meta kien qasam il-pensjonanti bejn dawk li twildu qabel l-1962 u dawk li twildu wara. Sadan it-tant għal din l-ewwel laqgħa informazzjoni attendew numru sabiħ ta' persuni li kellhom iċ-ċans jistaqsu dwar esperjenzi personali kif ukoll joħorġu b'idejat dwar kif jista' jkompli jissaħħaħ il-qafas soċjali ta' pajjiżna. Interessanti ħafna, ġew spjegati ħafna affarijiet li kellna dubju fuqhom. Ġejlhom nista' ngħid li serħulna moħħna fuqhom. Il-qatt ta' dan it-tip huma importanti għax wieħed ikun informat fuq ċerti oqsma li orrajt forsi anke bniedem jista' jistaqsik, tgħidlu isma' hekk u hekk m'hawn. Qudri importanti u tajjeb illi jsiru. Daw il-laqgħat huma ferm importanti. Aħna kuljum niffaċċjaw mistoqsijiet, emails, nies jiġu hemmhekk biex isaqsuna fuq pensjoni u affarijiet. Jiġifieri jiena nemmen ħafna b'daw l-affarijiet. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon stqar li għal din is-sena hemm allokata somma rekord ta' 2.2 biljun euro fuq il-Ministeru għall-Politika Soċjali waħdu u spjega li ħafna minn dan il-finanzjament imur direttament fuq eluf ta' benefiċjarji f'pajjiżna. Kienet laqgħa ta' outreach tajjeb fejn aħna n-nies jiġu jsaqsu ma hawnhekk rajna li imorru aħna għand in-nies u n-nies ikkonkorrew. Imħares il-qudiem li jkollna laqgħat oħrajn kienet attività li veru ħadd pjaċir nattendi għaliha.